It-tlieta beda l-ġbir tal-voti mill-assess tal-Pulizija fejn b'kollox fadal 37,400 vot xinġabru kif spjega il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt. Iżbagħad għandek l-erba' ħamis il-ġimgħa u s-sibt mit-8 ta' filgħodu sas-siegħa u mit-3 sad-9 ta' flaxija. Is-sibt ħajbqa' sejjer flok sad-9 sal-10 ta' billejl, u mbagħad hemm il-ħadd filgħodu. Il-ħadd filgħodu mit-8 sa nofsinhar. Dawk huma ħinijiet sabiex wieħed ikun jista' jmur jiġbor dokument tal-vot tiegħu mill-ass tal-Pulizija fejn hu reġistrat. Importanti li jieħu l-karta tal-identità miegħu u jkun jista' jiġbor biss id-dokument tal-vot tiegħu jew tagħha. Ir-residenti ta' San Pawl il-Baħar għandhom jiġbru d-dokument tal-vot mill-Assa tal-Qawra, filwaqt li f'ċerti lokalitajiet qed jintużaw l-uffiċini tal-kunsilli lokali. Imbagħad għandek lokalitajiet oħrajn bħal Liklin, Lija, Marsa Skala, Pembroke, Taxbiex u Fontana fejn jużaw l-uffiċċju tal-kunsilli lokali u għandek l-Arpawdex fejn ħajużaw il-klinika tal-Gvern. Nhar is-sibt li ġej se jivvutaw dawk li għal nhar l-elezzjoni se jkunu msifrin jew rikoverati fi sptar. Dawn huma mitluba sabiex imorru ġewwa ċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar sa nhar il-ġimgħa li ġej f'nofsinhar sabiex jiffirmaw dikjarazzjoni. Mit-8 ta' filgħodu sas-satej u mit-3 sa 8 ta' flaxija jiffirmaw dikjarazzjoni li fit-3 ta' Ġunju ħajkunu msifrin jew ħajkunu rikoverati l-isptar u mbagħad ikunu jistgħu jmorru jivvutaw is-sibt 27 ta' Mejju ġewwa Trade Fairgrounds tan-Naxxar. Il-votazzjoni tkun mis-7 ta' filgħodu sal-10 ta' flaxija. Importanti s-sibt mbagħad jieħdu d-dokument tal-votazzjoni magħhom. Is-sibt li ġej 27 ta' Mejju ser issir ukoll il-votazzjoni fid-djar tal-anzjani li għandhom il-fuq minn 50 resident. Dawk l-anzjani li se jivvutaw nhar is-sibt u mbagħad ma jistgħux jivvutaw nhar l-elezzjoni anke jekk ikunu għadhom ma vvutawx. Madankollu jista' jkun li hemm anzjani li għadhom ma rċevewx id-dokument tal-vot. Il-Kummissjoni Elettorali ġabret id-dokument tal-vot tagħhom ta' dawk li kien għadhom ma tqassamx u għaldaqstant ħatamillhom notice il dawn l-anzjani ħatafżhom it-tihom irċevuta li d-dokument qiegħed tal-Kummissjoni Elettorali u ħattihulhom dikinhar sabiex ikunu jistgħu jivvutaw fir-residenza fejn qegħdin. Is-sibt 27 ta' Mejju l-aċċess għad-djar tal-anzjani ser ikun wieħed ristret ħafna e kif dawn id-djar se jinbidlu f'post tal-votazzjoni. Nappella għal dawk il-qraba li għandhom dokument ta' votazzjoni ta' xi ħadd mill-qraba tagħhom illi għandu jivvota s-sibt 27 ta' Mejju importanti li twassluhom sal-ġimgħa 26 ta' Mejju sabiex dawk l-anzjani jkunu jistgħu jeżerċitaw id-dritt tal-vot tagħhom. L-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista jafża wkoll li l-Malta għadha qed tirriserva postijiet fuq titjiriet għal dawk il-Maltin li jgħixu barra minn Xtutna. Għal iżjed informazzjoni wieħed għandu jċempel l-Malta fuq 2599 1230.